Fil-ġimgħa tal-miliet, kull min għandu aktar minn 35 sena jista' jirreġistra biex jieħu d-doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearne waqt il-programm Paper Scan fuq One il-ħadd filgħodu. Sal-lum kienet għal min għandu 50 sena u fuqhom, tant għaddej b'ritmu maġġel, il-lissa fil-ġimgħa tal-miliet, ġifieri minn hawn u 10 tiem oħra, ħaniftħu il-reġistrazzjoni fuq vaccine.gov.mt għal kull min għandu 35 sena u fuqhom biex minn Jannar, mill-aħħar ta' Deċembru Jannar nibdu nlaqmu wkoll bil-booster dose il-persuni ta' fuq il-35 sena. Fit-tmiem ġimgħa li matula kien fi Brussell fejn ġiet diskussa s-sitwazzjoni tal-pandemija flimkien ma' Ministri Ewropej oħra tas-saħħa, Chris Fearne qal li kulħadd jinsab imwerwer fuq il-varjant il-ġdid Omicron għaliex huwa mikrobu li jinfirex ħafna aktar malajr u ma nafux wisq dwaru. Hawnhekk spjega kif l-akbar biża' hija meta ma tkunx taf, għaliex meta tkun taf tista' tippjana. U għalhekk li ħafna pajjiżi qed ibastru l-ar. Hawnhekk il-Ministru tas-Saħħa saħaq fuq l-importanza tat-teħid tad-doża addizzjonali u spjega s-sitwazzjoni f'pajjiżna. Tajna diġà terz tal-poplu, il-booster u għaddej imbrata għoli ħafna. Ġejna qegħdin l-ewwel fl-Ewropa fejn jidħol il-booster. Imma l-fatt li għandna parti kbira tal-popolazzjoni u parti kbira tal-popolazzjoni fl-Ewropea illi għadhom ma ħaditx il-booster ifisser li l-immunità nieżla, ġifieri allura ħajkun hemm iżjed nies li huma suscettibbli. Fl-istess waqt li ġej l-Omicron. Fl-istess waqt ukoll li ġejjin il-festi tal-miliet fejn bil-fors ikun hemm ħafna aktar nies li qegħdin jitħalltu flimkien. Ma dawn il-fatturi kollha hemm ukoll tħassib kbir dwar l-influwenza. Nafu mill-esperjenza meta jkun hemm sena fejn l-influenza tkun baxxa bħalma kienet is-sena l-oħra, ġeneralment is-sena ta' wara tkun iżjed qalila. U allura hemm dan li l-Amerikani jgħidulu possibilment perfect storm. Issa meta tara sħab ġej tista' tagħmel żewġ affarijiet. Tista' jew tissugra u tgħid jiena jekk ma tagħmilx xita ma jkun ġara xejn. Jew tista' tgħid jiena ħanoħroġ l-umbrella ħalli jekk tagħmel ix-xita nelqaħ. Issa jista' jkun li ma tiġix ix-xita u tkun għamil ġurnata tiġri f'xejn bl-umbrella. Id-Deputat Prim Ministru spjega li pajjiżna jiġġieled dawn il-fatturi kollha b'żewġ affarijiet. Bit-teħid ta' doża addizzjonali u hawnhekk reġa' appella biex kull min għandu aktar minn 50 sena jirreġistra fuq vaccine.gov.mt jew billi ċempel 145 u l-ilbis tal-maskri. Fil-fatt, jum wara li l-ilbis tal-maskra reġa' sar obbligatorju anki f'postijiet pubbliċi, Chris Fearne rimarka li din hija miżura l-ftit ġimgħat li m'għandix timpatta in-negozju u l-ħajja soċjali tagħna. Jifhem li dejqet lil ħafna nies imma saħaq li l-virus ma jiddejjaqx. Il-virus ma ddejjaqx u anzi qiegħed jiħrax għax ġejda l-Omicron. Ma nistgħux, kif jgħidu l-Ingliżi, we cannot let our guard down. Irridu nibqgħu attenti, kellna suċċess kbir, irridu nibqgħu għaddejjin.